live minn studio wieħed fuq 1HD jiena Karl Stanio Navarra u hawnhekk jibda Pjazza. Inżemilkom, il-sena tajba, eżis telespettaturi, nil-għakum għal-programmi ħor mis-sensi la Pjazza, l-ewel wieħed għas-sena ġdida 2017. Batax bejna sena tajba f'dan il-pajis, kif tart il-biraħ bil-lejl, smajna bl-aħbar ta' mewta traġika oħra, mewta ta' Zazuħ ta' 26 sena, Matthew Azzopardi li kienet isuq motur u spiċċa taħt karozza. Matthew kien Zazuħ mimli ħajja u enerġija u li kienu kol popolari fost dawk dilettanti tal-karozza tal-karozzi għal dak li għandu xaqsam ma l-sport ta' drifting. Però Matthew kien ukoll impenjat fil-karità għaliex huwa kien sa ġimgħatejn ilu qed jappella lin-nies biex jiġbru l-flus briss il-Putinu Cares. Ħa naraw l-aħħar filmat ta' Matthew kif kien jidher fuq Facebook. Għajdilhom hello. Hello. Għajdilhom biex jiġu Christmas Father hija. Come, wait. Ejja, malaj. Ej, għamur la ġembo! Mela kien Matthew Azzopardi ġimgħatejn ilu jappella għall-ġbir ta' fondi għal Putinu Cares. U għamilha fil-fatt. Però biex nitkellmu aktar dwar minn kien, Matthew Azzopardi għandna magħna l-Segretarju Ġenerali tal-Malta Drifters Association, Adrian Figallon. Nsellimlek Adrian. Nsellim lek Karl. Adrian, rajna l-filmati li probabbilment inti rajtum ukoll fuq sit tal-Facebook ta' Drifters Association. Minn kien Matthew? Bażikament dak il-video kont qed niġbdu jiena, ġifieri iktar mill-li rajtu kont jiena bniedem li kont qed niġbdu. Matthew bniedem qalb kbira, dejjem disma' fuq wiċċu, dejjem kien lest li għajn tħabu jagħti parir. He goes out of his way ukoll biex jgħin il-kulħadd. Ma nafx kif nista' nispjega għal-qaddeb. Jidher li kien mimli ħajja u entużjażmu, kien jorganizza, kien jieħu sehem f'ħafna affarijiet u l-karozzi kien id-delizzju tiegħu. Iva, eżatt. Il-karozzi kien id-delizzju tiegħu, aħna jiena u biex ġewġ niftakruh mill-bidunet, minn mendu ġab dik il-karozza tiegħu Nissan Skyline li kienet għall-qalbu, kien jieħu ħsieba, kien jagħmel affarijiet f'kawtela. Ġifieri konna miegħu u dejjem ngħidu hu ovvjament anke jien il-ħadd ieħor meta ma kontx qed isuq il-karozza tiegħu ma bla klim kaj. Meta sirt taf bl-aħbar dal-għodu stess jew l-bira flaxija? Le, sirt naf bl-aħbar dal-għodu. Bażikament l-ewwel ħaġa li għamilt fil-ħodu u meta niftaħ Facebook u nsib l-aħbar mal-ewwel ma wiċċi. Dak il-ħin saħħ, tara saħħ u ma stajx nemmen għodna ma stajx nemmen s'issa ġifieri xokk kbir. Grazzi ħafna Adrian, inselmulek u ovvjament diffiċli tgħidlek is-sena tajba f'ċirkostanzi bħal daw, ma ovvjament napprezzaw il-fatt li ħadd sehem dan il-programm biex tonora l-memorja ta' Matthew. Grazzi Adrian. Grazzi lilkom, grazzi tal-li qed tagħmlu, grazzi. Però x'inhu jiġi fit-toroq tagħna? Spjegazzjoni hemm spjegazzjoni iva jew le għal dawn it-traċedji li qed isiru ta' spiss issa. L-iktar li naraw l-aħbarijiet jinvolvu ħafna sewi ta' muturi. Fuq linja għandi lil Pier Vella minn Transport Malta. Insellimlek Pier. Insellem lek ukoll Karlu tal-spettaturi. Pier, smajt il-sentenza tiegħi vaga jew miex imma x'qed jiġi fuq it-toroq tagħna? Naħseb jiena ifhimhom meta titkellem fuq dak ta' ċirkostanzi, naħseb li normal trid tħoss dik id-dieqa u jiġifieri meta tara żagħżugħ mimli enerġija u jitlef ħajtu traġikament minn normal trid tibda tagħmel ħafna domandi. Jiena d-domanda tiegħi hi li nixtiequ li nsiru nafu għaliex qed isiru dan l-inċidenti għax inutli li kulħadd jispekula dak u ieħor
aħna nixtiequ bħala kunsid li naqas ikun hemm xi ħaġa li toħroġ uffiċjalment li tagħti d-determinazzjoni u l-verdett għaliex qed isir dan inċidenti, għax meta wieħed jara dan l-ammont ta' inċidenti, issa ħana jdu kif inhi, aħna naraw mhux għandin infiċċokhom għax irkun barra minn Malta qatt biex kważi rrealizzaw. Imma meta tara xi ħadd, aħna fortunatament għalina kulħadd jaf il-kulħadd, jiġifieri jiena dal-għodu l-istess kif kien qed jgħid Adrian, aħna kif intaf fil-għodu nikkomunikaw ittra fukom għal-radio skolla fil-għodu u daħlet din l-aħbar u speċi minn Madrid kif tara wiċċ familjari tibda tgħid għaliex da, għaliex da, jiġifieri iktar ma tkun taf minnu, iktar marma trid tħoss għalih. Biss xi ħaġa irid isir. Inutli ħanqogħdu ngħidu għax it-toroq u għax dik u għax l-oħra, aħna sfortunatament dal-pajjiż tisma' li qed issir inkjesta u ma tisma' xi iktar, nixtiequ li mmorru oltre. Għandek punt interessanti ħafna Pier fuq di ir-riżultati tal-inkjesta biex għall-inqas italbu minnhom. Eżattament, għax isma' jekk jiena ħassir inkjesta, wieħed ħajiddetermina għaliex sar l-inċident. Issa u x'inhu u x'kien l-individwu l-vettura li kellu triq kien hemm id-diesel, whatever. Imma tajjeb li joħroġ da wakka inħabba il-ġenituri tiegħu il-familjari tiegħu jgħidu sma da ġarek hekk u hekk, imma din ħaġa li jsir inkubu għax dawra kollox ifhma jekk sar l-inċident irridu nitgħallmu minnu aħna rridu naraw eżattament x'ġara. U naħseb jiena bħala aħna bħala kunsill qed insistu ħafna di fuq għadil biċċa tax-xogħol. Għax b'hekk nistgħu nibdew inħarsu lejn l-inċidenti b'mod kostruttiv għax diddiq ħatiqpa dejjem magħna u ħatiqpa dejjem tiġri magħna, biss jien naħseb li rridu morru oltre u nibdew nanalizzaw iktar fid-dettall ta' dik l-inċidenti. Pier, fl-aħħar nett, l-inċidenti fatali l-maġġoranza tagħhom qed ikunu jinvolvu muturi. Hemm xi spjegazzjoni għal dan? Aħna jiġu kif inja, kinti għetti, jekk wieħed jara naqra mutur u vulnerable, jiġifieri mutur inti wakkek sempliċement jgħat fuq u taqa u koll highway jack, let alone, għaddej bi speed u tintlaqat u issa irrelevanti li speed kif tkun għaddej, għax l-iktar ħaġa deadly kif inti ħad intlaqat mill-vettura, l-oħri jon kella xiex ma taħbat. Allora, tista' tiskidja fid-diesel. Fatturiħor, jew il-kondizjoni ta' triq, jew ifema, jew ħassu ħażin issewwi, jew ġara xi ħaġa lill-mutur, jifdew għalhekk ġajċej jiena. Għal-reġjonament għal-bidu. Ġifiri, motur u vulnerable, nistess kif inhu wieħed rota, ġifiri karozza mraw jew minn hemm, forsi ħaġġaħ ma' motur, ifhem meta taħbad ħabta ma' motur, tibda tgħid isma', nispera li sewwet ma ġralu xejn. Grazzi ħafna Pier Vella minn Transport Malta, grazzi ħafna u jitt kol ipoġġi fuq il-Kunsill ta' Traffiku li huwa magħmul mill-Transport Malta, l-Assoċjazzjoni tal-Assikurazzjoni, diversi organizzazzjoni oħrajn. Però aħbar ukoll li qiegħda tidher ukoll fuq il-port One News illejla illi erba' tim wara l-inċident bi quad bike li ħalla sa sox mejjed fix-xajra qed nitkellmu propju lejlit l-ewwel tas-sena, ittella llum erba' tim wara minħabba l-fatt li l-baħar ikkalma u peress li l-quad bike li waqa' minn fuq l-irdumi għall-isfel ma setax inġabar minħabba l-baħar qawwi u kellu jissejjaħ kuntrattur privat barkun u krejn bl-iskop li jtella dan il-quad bike li issa se jgħin l-investigaturi kif ukoll il-maġistrat li qed imexxi inkjesta dwar l-inċident li sewa l-ħajja wkoll ta' żagħżugħ ta' 34 sena Ruben Azzopardi li huwa wkoll missier ta' tifla żgħira. Mela nagħlqu dak il-kapitlu hemmhekk fuq l-inċidenti, sfortunatament l-ewwel tas-sena jridu nitkellmu fuq dawn. Għana nirdu pawza ftit sekondi u nerġa' neġi lura nitkellmu issa dwar il-pulizija u relazzjoni tagħhom ma' tfal. Mill-ġdid biljetti taċ-ċinema b'xejn għal sitt xhur sħaħ. Offerta sensazzjonali ma' Red Touch Phone u l-Galerija Shopping and Entertainment Center tal-Gura. Irreġistra mar your plan ta' Red Touch Phone fix-xahar ta' Deċembru u tingħata biljetti taċ-ċinema b'xejn għal sitt xhur sħaħ. Il-films favoriti tagħkom fil-Galerija l-Gura, kompletament b'xejn. Għażel il-your plan ta' Red Touch Phone din is-sena u gawdu minn din offerta sensazzjonali. Il-minit jasal kmini din is-sena. Red Touch Phone. Termini u kondizzjonijiet japplikaw. P4 Group Sale. Issa l-waqt li tixtri l-portieri, blinds, sufani u amara fis-sale tal-P4 Group il-fkura l-mosta. Bye, Lisa.
Nilgħakom lura l-programm Pjazza, tieni parti tal-programm qed nilkom qabel ma morna r-riklami li se nitkellmu rigward il-Pulizija u relazzjonijiet tagħhom mat-tfal. Aħna nafu li l-Pulizija jeħtieġu jiġu investigaw diversi każi ta' legati abbuż jew kwalunkwe ħaġa oħra li tikkonċerna tfal u x-xogħol tagħhom huwa delikat ħafna proprju minħabba l-fatt iridu jikkomunikaw mal-innoċenza tat-tfal u l-mħuħ tat-tfal huwa kreattiv, allura jrid ikun hemm metodi u anki ambjent. Tajjeb li jkunu jistgħu jħossuhom sikuri u mhux esposti għal dak li jiġri fil-flasis tal-Pulizija jew fil-kwartieri tal-Pulizija. Għal da stanza ret ħidma intensiva fil-korp tal-Pulizija biex ikun hemm riforma sieħa fil-metodu ta' kif jiġu indirizzati dawn it-tfal u ħanaraw dan is-servizz biex għall-inqas inkunu nafu u nifhmu aħjar għad-diskussjoni li se nibdew. Xogħol tal-Vice Code huwa l-investigaw daw ir-reati fejn jkun hemm it-tfal involuti dejjem nidħlu aħna bħala Vice Code biex inkunu nistgħu ninvestigaw lil min qed jagħmel il-perpetrator biex niftehmu u nkellmu anke lill-vittmi li normalment ikunu minuri. Ovvjament il-vittma ħankunu qed inkellmuhom hawn, il-perpetrators ħankunu qed inkellmuhom f'kamra oħra. Jiena nixtieq nirringrazzja lill-membri tal-Korp tal-Pulizija li ħadu din l-inizjattiva sabiħa li turi s-sensittività del-korp għandu viżavi il-minuri li ċertament ħafna drabi jkunu innoċenti f'dawn il-kwistjonijiet u nieħu l-opportunità biex kemm jista' jkunu anki aħna stess bħala soċjetà nkunu aktar sensittivi għal bżonnijiet tat-tfal. Nati berba l-Ispettur Joseph Busutil mill-Korp tal-Pulizija ta' Malta, membru wkoll wieħed mill-uffiċjali fil-Vice Squad ta' Malta jew skwadra l-kontralvizzi. Rendha dak is-servizz hemmhekk u huwa ta' piċir li naraw daw il-kmama ambjent speċjali biex it-tfal ikollhom ambjent iktar sikur u iktar apart minn sikur, iktar ta' tranquillità mill-fatt li jkunu allegatament esposti għal ċertu reati li tridu tinvestigaw. Dan huwa msejjes fuq xi mudell internazzjonali. Qabel ma għamilna din il-kamra, iddiskutejna ma' nies f'din il-professjoni, fejn huma tawna l-pariri tagħhom, mbagħad aħna qadna qisu dawk il-pariri flimkien u ħriġna b'din il-kamra. Għallu da minna, għara, il-xogħol tal-Vice Squad huwa vast, huwa diffiċli wkoll, għaliex huma l-vizzi u huma reati koroħ. Tajjeb, qed nitkellmu dwar l-abbuż ta' tfal, l-abbuż ta' droga, l-abbuż kollha kważi tista' tgħid, però ħa nitkellmu speċifikament fuq l-abbuż ta' tfal. Meta jidħol rapport rigward abbuż fuq it-tfal, wieħed irid joqgħod b'seba' jnej. Waħda biex tipproteġi l-itfal u l-oħra biex tkun żgur illi dak li jintqal fir-rigward tal-perpetrator jew l-suspettat ikun minnu. Kif taslu għal ċertu affarijiet? L-investigazzjoni tagħkom jeħtieġu ċertu tattiċi? Iva, ta' inti qed titkellem ma' tfal huwa totalment differenti milli qed titkellem ma' adult. U għalhekk aħna se naħtieġa li jkollna dal-ambjent fejn it-tfal ikunu komdi fl-ambjent li huma jippreferu l-iktar. Ovvjament qabel konna qed inkellmuhom bis-sistema l-antika biex niftehmu li tittajpja dak li jkun qed jintqal. Konverzazzjoni hija daqsxejn diffiċli biex iżomma ma' minuri meta tkun qed tittajpja dak li qed jgħid. Il-minuri tkun akkumpanjat minn xi ġenituri jew xi ħadd viċin tagħhom? Xi kultant ikun akkumpanjat minn xi ġenituri jew tutur tiegħu. Però xi kultant sfortunatament ikun it-tutur jew l-ġenitur tiegħu stess li jkun qed jiġi investigat. Għalhekk aħna mbagħad niġu fil-bżonn tal-għajnuna tal-appoġġ fejn ikun hemm social worker takkumpanjana fil-preżenza tal-minuri wkoll. Il-mistoqsija li ġejja hija di. Mela aħna bħala l-koll aħna fis-soċjetà aħna tfal irridu jitilgħu imrobbija biex jirrispettaw l-uniformi tal-Pulizija, eċetera. Jiġifieri meta tfal ikunu qed jidhru f'uffiċċju fejn għandek pulizija bl-uniformi, naħseb jibżgħu ftit minħabba l-fatt li jekk jagħmlu xi ħaġa hemm il-Pulizija li jiġi għalihom, qed tifhem? Xi tipprova nasal ngħid. F'dan iċ-ċirkostanza ħassejtu din il-kamra tkun iktar friendly għalihom fejn il-Pulizija huwa u dak li jgħin. Mux li bezza? L-ewwel net aħna x-xogħol tagħna nkunu pajżana.
Sew. Ġvijaħ ma nkunux bruni f'ħarmi. Sew. U din il-kamra kif ġiet mamra, kif stajna naraw fil-video klip issa. Hija totalment ġifieri ambjent għat-tfal. Sew. U rajt ukoll li għandkom dawn il-kotba Halloween. Sarurihom fuq il-kamra. Dawn huma coloring books ukoll fejn jidru ċertu. Xen jukoll bil-pulizija u il-kelb tal-pulizija, ġifiri, huma interessanti u Halloween, ġifiri, jista' joqogħdu ipinġu. L-istess ġurnata li ġiet inawgurata l-kamra, konna lestejna dan l-iktieb, lestejna apposta biex tkun xi ħaġa kompluta. Ix-xogħol ta' dan l-iktieb huwa qabel kellna ktieb simili, kien jitqassam biex isek tiġbed il-minuri lej il-pulizija bħala protettur. Bħala protettur, eżatt. Però din id-darba qed nippruvaw nagħlmu lill-minuri wkoll b'dak li qed ipinġu u b'dak li qed jaraw, qed nippruvaw nagħlmu li l-affarijiet kif għandhom ikunu. Provajna noħolqu din il-bond bej il-pulizija u t-tfal li aħna nemmnu li huma l-ġenerazzjoni tagħna. Żgur. Issa, Sa' hemm xi tattika partikolari li tużaw jiġri mill-ħlewwa nassumi biex. Għax inti l-ewwel qed għandek ċertu jinnaf impatt psikoloġiku jekk ikunu soġġetti għal ċertu reati. Qed tifhem? Huwa diffiċli biex titkellem ma' tfal fis-sens biex toħroġ ċertu avvenimenti li setgħu ġraw fil-konfront tagħhom? Kull każ huwa differenti minn ieħor. Għandek tfal li taqbad titkellem magħhom u jgħidlek l-istorja ta' ħajtu. Mal-ewwel isum ikun ilu jistenna biex jgħidha lil xi ħadd u kif inti tur interess li tittismagħha li jaqbad jgħidilek. U mbagħad għandek oħrajn illi ikunu magħluqin, ikunu introverts ħafna u ma jkunux irdu jitkellmu. Ġieli jirnexxielna nkellmuhom. Ovvjament int ma tistax tkellmhom b'mod dirett, trid tkellmhom b'mod totalment indirett u tħalli lilhom jirrakuntaw. Ma tix tissuġġettalhom mistoqsija. Ma stax tagħmilhom mistoqsija suġġettiva li inti meta tistaqsih isu għandek ir-risposta fil-mistoqsija stess. Inti tagħmilhom mistoqsija miftuħa totalment biex hu joqgħod jirrakkuntalek huma dak li għaf. Xi kultant ma naslux ukoll, u meta jkollna dik il-problema mbagħad nitolbu lajnuna ta' child psychologists li jkun jistgħu jkellmuhom iktar fil-font huma. Issa mbagħad meta tkollkom dik il-prova minnaħa tal-minuri, kif tużawha fil-qorti? Dan il-minuri li tjider il-qorti? Lanqas insejħilha prova, dik hija xi ħaġa li l-minuri qed jirrakkuntalek biex inti tkun taf x'ġara. Sewa. Issir prova meta dak il-minuri għajda bil-ġurament fil-qorti, sistema differenti minn kif jixed wieħed fil-qorti meta jkun adult, jidħlu minn bib apposta minn ħata wara tal-qorti. Issir video conference ġifieri. Ġifieri ma jitlux ġol-awla m'għandhom xafi. Ma jitlux ġol-awla le. Ne, ma jitħlux. Però, ovvjament, mbagħad ikollu ċans jagħmel mistoqsijiet l-avukat tal-akkużat. Però, il-mistoqsijiet ma jagħmluhomx dirett tiegħu u lanqas nagħmluhom diretti aħna l-prosekuzzjoni. Il-Maġistrat. Il-Maġistrat tisma' l-mistoqsijiet u l-Maġistrat tagħmel il-mistoqsijiet lill-minuri. Il-Maġistrat ġeneralment tkun dejjem l-istess waħda illi titkellem ma' daw il-minuri u għandha way kif titkellem ma' l-minuri. Sotu hemm maġistrat apposta fuq daw l-affarijiet. Hemm maġistrat apposta. Importanti li ġivi tkun taf ukoll il-metodoloġija ta' kif tavviċina ċertu xhieda. Ejja għandha ċertu skills li tuża hi. Anke l-kawżi li tuża, sorry, il-kawżi li tmexxi ma jeħdux fit-tul. Ħafna nies jaħdbu l-kawżi fil-qorti jieħdu ħafna fit-tul. Daw it-tip ta' kawżi il-maġistrat tara illi ma jieħdux fit-tul. Anke minħabba l-istress tista' tikkawża fuq l-istess minuri. Ġifieri normalment jinqataw ħafna qabel kawżi li s-soltu jieħdu fit-tul. Skużani. Mela, matul is-sena li għaddiet, ovvjament nitkellmu tas-sena li għaddiet illu għadna nibdew is-sena l-ġdida. Il-pulizija meta sima tal-Vice Squad irnexxielhom jkissru diversi ċriki ta' nies involuti f'abbuż ta' tfal flak li xaqsam mal-pedofilija fuq l-internet. Kemm huma diffiċli investigaw daw tip ta' każi? Huma diffiċli għaliex ħafna drabi il-minuri li jkun għamel xi ħaġa sesswali ma' adult jistħi rakkunta. Allura
minħabba li ju joqgħod lura milli jirrakunta sakemm inti kif jgħidu l-Ingliżi you break the ice, sakemm tasal għal dak il-punt, huma jkunu magħluqin totalment u ma jkunu jridu jgħidu xejn fuqha. Għalkemm imbagħad la darba jaqbdu jitkellmu, imbagħad jinfetħu jirrakuntawlek l-istorja tagħhom. Ovvjament, aħna nkunu rridu nisimgħu għadin qabel immorru l-qorti. Ħalli naraw eżatt iż ġara anke minħabba l-akkużi li rridu noħorġu biex naraw x'tip ta' kużi. Isiru spissi ma hu dawn it-tip ta' każi. Jiena naħseb mhux għax qed isiru spissi, għax qed inkunu iktar proactive fuqhom. Qed insibu iktar każijiet hekk u dana frott li jkollna l-investigazzjoni li ssir ġieli minn barra minn Malta u ġieli anke minn Malta, jibatulna l-informazzjoni u aħna naħdmu fuqhom. Jiġifieri qed nikkooperaw ħafna ma' pajjiżi oħrajn barra minn Malta wkoll. Mela, Spettur Joseph Busutil mill-Korp tal-Pulizija ta' Malta, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek magħna, aħna nawguraw is-sena tajba lilek u lit-tim tiegħek li nafu tagħmlu xogħol siwi ħafna u meticulous u kif jinvolvi ħafna sija ta' xogħol f'dak li għandu x'aqsam mal-investigazzjoni tagħkom. Grazzi ħafna tal-li kontu magħna. Mela, ħanidu pawża oħra, kif niġu lura se nitkellmu issa li għaddew il-festi sa nagħmlu f'dak li kelli fadlilna jew iż-żaq li rabbejna mal-ikel kollu li kilna għandna bżonn l-eżerċizzju minn hawn ftit ieħor. B4 Group Sale. Issa l-waqt li tixtri l-portieri Blinds Sufani u Amara fis-sale tal-B4 Group il-fgura għall-mosta. Mill-ġdid biljetti taċ-ċinema b'xejn għal 6 xhur sħaħ. Offerta sensazzjonali ma' Red Touch Phone u l-Galleria Shopping and Entertainment Center tal-fgura. Irreġistra mar your plan ta' Red Touch Phone fix-xahar ta' Deċembru. U tingħata biljetti taċ-ċinema b'xejn għal 6 xhur sħaħ. Il-films favoriti tagħkom fil-Galerija l-Gura, kompletament b'xejn. Għażel il-your plan ta' Red Touch Phone din is-sena u gawdu minn din l-offerta sensazzjonali. Il-miniet jasal kmieni din is-sena ma' Red Touch Phone. Termini u kondizzjonijiet japplikaw. Fisem il-pazjenti, nixtieq nirringrazzja il-daw kollha li matul is-sena għamlu qod jadem. Grazzi mill-qalb u is-sena t-tajba. Erba l-ura din issegwu Pjazza dan huwa t-tielet parti tal-programm tagħna u kif qed ilkom qabel ir-riklam se nitkellmu dwar l-ikel u l-eżerċizzju fiżiku mela għaddew il-festi bdejna issa r-rutina ta' normalità u però jridu impattu ta' dak li għamilna matul dawn il-ġimgħatej ta' festi. Mhu jgħid fl-istudio għandi l-Aron De Gabriele, chef patron, u lil Martin Farrugia, proprjetarju ta' ġim u physical instructor, le? Fitness instructor. Ta' mhix differenza. Għażel waħda. Li trid, fitness instructor. Dak li ġalek dbati biex terħi dak li. Mela, Aron, l-ewwel nett, kilna, tajjeb, però hemm ħafna li baqalhom leftovers. Ha, problema, mhux vera. Eh, x'nagħmlu bihom? Għax żaqek ħatejdlek isma', dak mhux ħanarmi qed tifhem, jiġifieri wieħed li tkun daqsxejn issa kawtu. Jgħod daqsxejn attent li ma nifungawx. Il-kelma dieta sabiħa. Imma l-kelma dieta tqila, jiġifieri kif ħanamlu għad-dieta, x'tip ta' dieta trid? Ħan nfittxu niklu dak li kell, ħan ikkonsmaw. Jew qed jippreżenta. Forsi anke Martin jista' jgħinni fiha di. Aħna l-Maltin vera niklu waqt il-festi, però huwa ikel tajjeb fis-sens li għandek id-dundjan, għandek in-naf il-patata, l-ħaxix, ġifieri daw kollha, però naħseb il-problema hija tal-ħelu. Il-ħelu, forsi daqsxejn alkohol, kollox. Il-ħelu l-alkohol, l-ħelu l-alkohol. Però il-pjat tal-ikel huwa tajjeb? Jew hija kwantità. Kwantità m'għandha, kwantità. Ma Maltin ma tantx inħobbu plattiżar, hu. Le, le, dik naraw differenza kbira bejn Malti u barrani, eh? Differenza kbira. Ok, mela, il-festi għaddew, itkellimna fuq leftovers, forsi nagħmlu jien naf xi torta bil-dak li fadal, eċetera.
Però sambat biex impattu għal dak kollu li zidna f'daw l-żminijiet. Wasa l-żmien li nibdaw naħsbu fuq kif nżommu ruħna fit? Efim, nżommu ruħak fit, naħseb jina ħajtek kolla, jew s-sena kolla. Dina, se kittajt bħalma kulħat jaf, ġej s-sajf, ma rani trajna għabbal s-sajf, biex nderza bieħ fuq il-bahar. Ma t-barbekju, se kħer xor għaw min jaf. L-istess ħagħha tal-miliet, ġej l-miliet, orajt, kulu gawdi, pero bħamil l-eżerzizzju, regolari, mux t-naqqas jew xej jew t-jikol iktar mis-soldu, iktar, ma t-għara l-miliet, xej ġrali, ġifiri, Isek investiment, basajl tuħossi bil nifsek, is-sena kolla, ħajta kolla. Gym instructor u għadu ta' chef patron? Tajba di. Gym instructor u għadu ta' chef patron. Ħafimni, naħseb li jena nimla u daj hot tumbar. Jek jina rrit nżomru hi tajjeb, ma xe ti zomru biex immur restorant? Jena naħseb li. Xtib ta' menu rriti kolli? Ara, jena, meta nħares lej, per eżempju, li kelli li konsmaw mill-esperjenza tiegħek ta' xahar li għaddax. Inti għandek l-aħħar ġimgħatejn tlieta jkunu l-iktar popolari bejn staff party, bejn nies qiegħda tixtri, allura iktar forsi qiegħda barra u toħroġ tiekol. Jiena nara pereżempju li n-nies iddevjat ftit minn ċertu platti. U għod tiegħek iktar attenta fil-verità anke meta toħroġ tiekol, għax għandna l-Maltin wekkiela. Mallum pereżempju ftit issib Maltin li jieħdulek pereżempju platta ġin u mbagħad jieħdu steak u deserta. Sewa. Għettifem, saru per eżempju, anka l-starter, saru jgħodu aktar attenti, li mux nifunga u nintlew, għettifem, forsi għax irridu jwaslu za d-deserta, għallin najdu għakifini. Pero, fl-istess ħin, naħseb li il-Malti tkun iktar konxju, li nara daqxejn għadna l-ura jien, nerġenajt l-esperienza tal-negozju tiegħi, illi iktar nikun smaw laħam mill-ħut per għambat. Pero l-laħħa mhux sostanzjuż għandek il-proteini. Però anke semmejt id-dundjan ta' d-dundjan huwa parti żgħira ħafna milli kelli jittiekel fil-dan il-perjodu. Probabilità hija. Parti żgħira ħafna. Għax hu relatat mal-miliet u relatat ma' dawk il-jumej. Jiġifieri nista' ngħidlek jien nerġa' ngħidlek li f'dawk il-jumej biss bih dundjan hija. Ħut jew laħħa Martin l-aħjar? Kollox l-aħjar. Jiġifieri ma sa xogħol dejjem laħam, jew dejjem ħut, jew dejjem tiġi. Bilanċ, bilanċ. Bilanċ, ġifieri kollox tajjeb. Bilanċ dejjem. U l-ħaxix? U l-ħaxix, il-ħaxix u frott tifimni, anke il-ħelu tajjeb ukoll, iz-zokkor, jiġifieri ma sax tajt jiena ħara mill-dieta. Dik il-kelma dieta hija tqila. Dieta s-sena kollha. Din il-kwistjoni. Jiena nemmen li dak li tiekol il-ġisem tagħna jaħarqu. Tajjeb jaħarqu. Issa jiena nemmen illi ħafna mill-problemi tas-saħħa li jkollna huwa proprju aħna fid-dinja modern tal-lum nibqgħu statiċi. Ma nimxux, anki fl-uffiċċju tagħna, minn flok nimxu nkaxxu s-ġumana xillu kollox bir-roti. U hija parti mill-problema di? Ifimmi, li kulħadd jaf, tajta minn tajta. L-immobilità. Ġisem huwa magħmul biex jiċċaqlaq. Ġifieri dik innaqla ta' eżerzizzju kuljum Marta nof siegħa mixja, maksimum siegħa, forsi dak ikun ma jkollux ċans. Mixja biss, ta' walking the dog, ħana jgħidu jgħidu l-Ingliżi, ġist hija tajba. Mixja kemm. Jien per qed kont qed ngħidlek qabel il-programm dal-għodu ġej għax-xogħol. Kont qed nisma' programm fuq ir-radju Taljan kien qed jgħid kien hemm fitness instructor ukoll li kemm huwa importanti li tagħmel minimu ta' kważi jien naf 8,000 pass kuljum, jiġifieri kważi kważi għandek 3 kilometri. Tajjeb. U tipparka karozza l-inqas kwarta bot mill-xogħol u timxija. Sfortunatament il-Maltin maħom dik maħom biex. Maltin forsi anke l-karozza fil-metafetti. Għax il-konsill għax il-konsill taħ kollha. Ma importanti dan il-movimenti ġifieri għax hekk jien hemm un restorant. Tajjeb u kilt. Però nixtieq ma nżommux fuq iw. Qed timxi biex taħruqu. Il-ġisem irid jaħruq. U ma ta' żvok meta din jagħmel xi ġimgħa ma jitrenjax, ma jitrenjilek għall-irwieħ straħajt. Imma l-żvok il-ġisem iridu, kolinkwa hawn għandu passatemp biex jinsa d-dwejqa tax-xogħol, nużaw kelma d-dwejqa tax-xogħol, jinqalla biex jinsa problemi tax-xogħol jew jistrieħ, għandu passatemp. Jifri, il-ġisem u l-istess ħaġa, jifri, irrid l-ek n-daqra ta' ġiż, issa, jgħidlek jina n-trejn jgħu ma' nafxu da' ma' memġon telabura ħafna, ġid biex mur il-ġim ta' jtina rritna mellie t-tibda bil-mot, jifri, għandu eżerċizzju jgħi ħafna. Jifri, jgħi t-kellim bat l-ek n-sija u nofsija miexja, walking the dog, jifri, nibdaw minna ma' t-kallim bat n-til u d-dim.
tiżviluppa. Il-ristoraturi huma konxi mill kwistjoni ta' dieta fis-sens li illum fil-menus għandhom fil-menu tagħhom platti apposta għal min irid jieħu ħsieb is-saħħa tiegħu. Ħa ngħidlek Karl, l-esiġenzi tan-nies vera kibru. Apparti l-allergens li nillum nintaqgħu magħhom kontinwament minnu gluten, minnu lactose, li huma parti mid-dieta li aħna rridu nkunu vera attenti għaliha, għaliex imbagħad hemm ukoll riski ta' saħħa f'dawn l-affarijiet. Però ħafna drabi minn ikun vera interessat u minn ikun vera konxju, jibgħat għalina noħorġu mill-kċina u nitkellmu magħhom b'mod dirett. Min jgħidlek isma' jiena ma nixtieqx iż-żejt, ma nixtieqx missjur fil-butil. Qed tifhem jiġifieri bniedem jikkomunika. Naħseb li kif qed ngħid kif diġà għedtlek Karl, in-nies min tinduna minn hu attiv u minn hu le u minn ġi biex jiekol ikla papali u minn ġi biex jiekol u ħagost. Tinduna fim id-differenza. Naħseb li dażmin tal-miliet jien in-nies tkun daqsxejn iktar ħalli nuża l-kelma traskurata ħa. U hija se tilleħ il-festi. Ġew il-festi efhem titgawdihom il-festi għax tgħidli ħanibda d-dieta fil-miliet tgħidlek qed tidħak bik innifsek, ibda d-dieta f'Jannar u mhux riżoluzzjoni, ħab tisma' ħafna nies riżoluzzjoni. Kemm iżomm man bad dik. Eżatt, il-kelma riżoluzzjoni tinsija jien ħanibda. Just do it. Issa, a parti d-dieta, konna nitkellmu dwar il-mobilità. Aħna rridu nkunu poplu li jibda jiċċaqla, aħna problema ta' l-ogħla rata ta' obeżità, fost it-tfal, fost akbar, jiġifieri rridu nidraw, niċċaqalqu. Fimni, illum dejjem xi ħadd dejjem. Meċa fejn tmur ġim ha. Eżatt, eżatt, illum għandek. Imma l-għazizok jannu saqsam. Hija xi ħaġa mal-kardjoloġija. Li dejjem dejqitni li fil-lum il-ġurnata għandna dil-obeżità. Għamur 60 sena ma nafx ma konx dak iż-żmien ngħix, jew kont għandeżajr. Kien hawn il-problema ma naħsibx jiena għax forsi. Imma llum għandna dal-informazzjoni kollha, dal-edukazzjoni kollha, dal-ġims kollha, u għandna l-obeżità fit-tfal. Jekk hu ser ta' qas. Ma ngħid naħseb li hekk kwistjoni ta' dieta u kwistjoni ta' moviment kif qed tgħid. Għax int meta tissemmi 60 sena ilu, it-trasport u kien totalment differenti. Jiġifieri bniedem rid jimxi aktar il-pass anke biex imur x'imkien ieħor. Jiġifieri jekk dak iż-żmien flok konna sajru biż-żejt taż-żabuġa, konna sajru bix-xaħam. Imma l-inqas bniedem kien jaħarqu. Kien jaħarqu l-lum differenti. Però notajt ħaġa oħra wkoll dal-aħħar jien illi l-ġenituri saru għax aħna inti semmejt l-obeżità fit-tfal. Sewa. Tidnota li l-ġenituri saru jkunu iktar attenti meta jiġu bit-tfal ġo ristorant. Ftit huma dawk in-nies li jgħidu lek isma' għamilli chicken nuggets. Hemm min jgħidlek isma' għandek sidra ta' tiġiġa tigrilja ħielu b'ftit patata mollija pereżempju. Forsi salad għadna naqalbot, imma tiġiġa mollija xi ħuta plain. U huwa daqsxejn is-siblings li jieħdu ħsieb id-dieta tagħhom komplement anke tat-tfal tagħhom. Ġifieri n-nies normali jiġifieri min għall-inqas dawk li jmorru jew ħajbdew imorru l-ġim għandhom jiskartaw ir-restorant sew. Jistgħu jmorru. Inti m'istax teżisti biss, teżisti u tgħix. Jew tgħix biss tikol biss. Għaw minn jikol biss ta' ġviri, ma jipportanix, u ma t-tamlu test, għamil test, għandek kolesterol etta jep jena, good luck to you. Ma s-sax t-tezistju ta' t-restoran, ġviri, t-telħajet, t-bilanċja ġviri, eżerċizzju ta' jep. U t-mur ġurastan, kultant t-istriħet u għepiġir ma' l-familja u għek, u da' t-riħu kol ġviri. Għandek bilanċ fej t-nejn, u kifet jgħet jgħet ġviri, l-umma għaw minn. Saqsi, n-nis irridu jiklu tip ta' ikel, ta' diet, ma' lejna morra ħabdok f'dak il-restorant, għax il-xef jisajel kif irrid jiena, mux fil-menu u ma' nafx, mux ma' dalikun, ikel tajba, il-tni kol jien nafx n-nikol. Għallum għaw dar rekwesti fil-nis l-lum tal-mu. Iktar konxi għan nisgu, iktar konxi għan Ver interessanti. U inti, għax ovvjament, kelle favuri ristoranti, t-reċiproka li tajt li ovvjament, jekk tiġi tiekol tajjeb li tiekol tajjeb għandek u tista taħarqu anke fil-ġim. Però ħan ngħidlek dana ma tmurx tiekol ġi ristorant kuljum. Le. Darba fil-ġimgħa darba f'ġimgħa, jien ngħidu darba f'ġimgħa, ħa marħa platta. Darba f'ġimgħa dewra darba f'ġimgħa tej. Żgur il-kaloriji ħajkunu ħafna iktar. Imma għall-inqas matul il-ġimgħa fid-djar wieħed ikun daqsxejn iktar attent u daqsxejn iktar kawt ukoll. Jekk aħna ħan servu porzjon ta' laħam, m'hemmx għalfejn għamlu l-patata mqlija kuljum. Ekku.
hemm diversi riċetti u llum ħadd m'għandu skuża li r-riċetti ma jafhomx jew m'għandx kif ħan sajjer. Illum jekk it-television kollu bir-riċetti għaddejjin. L-internet kollox isib kollox. L-informazzjoni qiegħda kollha hemmhekk. Jiġifieri u tiskanta avolja forsi jkun ikel ħalli nsejħulu tad-dieta, it-tomiet u l-preżentazzjoni tiegħu xorta jafu jkunu interessanti, xafu jkunu l-bniedem tiekol jgħid kemm tajba xorta. M'hemmx għalfejn jkun moqli ġobani żejt dan biex ikun tajjeb. Ma tiġu dejjem tkor għaddita dejjem tkor ross bil-lumi. Mhux hekk. Mhux hekk. Titħawwar ifim li għandek ART sewwa. Mhux hekk. U llum daħlin ħafna anke dawn l-idejat li niklu l-pulses tipo bħal lazz u l-fażola, l-ċiċi. L-iktar protein. Huma sustanzi użi ħafna u n-nies saret taf tħawarhom ukoll. Jiġri insalata llum jħawruha, m'aħniex qed nitkellmu insalati bil-majonez llum, qed nitkellmu insalati b'ingredjenti nutrittivi wkoll. Naturali. Koloriti, delizzjużi, l-idea qegħdin hemm, jiġifieri minn ma jrix isajjar b'mod intelligenti. Għaliex ma jgħidx. Għaliex ma jgħidx. Ilkom detaj demmek zgur. Il-television kif qed jgħid, il-television llum kif tiftaħ fejn tiftaħ bid-diet u bix-xefiet u dan. Mela, qabel ma nagħlqu, xtaqt minn għandkom il-pariri tagħkom lejn min jrid jibda din is-sena b'iktar impenn lejn il-fitness tiegħu. Tajjeb? Inti minn ħadd tiegħek tal-ikelim, inti minn ħadd tiegħek ovvjament fuq l-eżerċizzju fiżiku. Nibda jena? Ibda. Għamma ta' ruq jena. L-ewel niklu mbagħad l-eżerċizzju. Ħani, jena naħseb li issa li għadda dal-perjodu vera forsi jista' jkun qed fadlilkom l-affarijiet fuq l-iskaffi jew fil-friġis, wieħed jista' jfriża l-affarijiet kawtela. Tifriżax ir-ross jekk għandek ir-ross għax mhux oġġett li jfriża ruħu. Jekk inti għandek ftit laħam li konservajtu mill-ewwel tajjeb wieħed jista' jfriża u jkun smaħ fuq tul ta' żmien. Wieħed jipprovi għoddaq xejn iktar attent mill-ħelu, jekk għandek pannettone, vera d-data tiegħu forsi qed tiġri warajk. Imma llu għażek qed ikol il-pallettone ħabbina għal kaxxa ta' ċukkolatini jew. Sa dar titħaq għax ċukkolatini nħobbhom jien. Għadda ġej mill-ħoldej tiegħi ġbin hemm u l-Ġermanja hemm. Dik il-marzapan biss hemm. Għalkemm jiena fit-tasa slakter fim li kellu nħobbu ġina. Li kelli jġobda ħafna, ma għandi mod kif inħadmu. Ma dis-sena fimni, u għed kif għal xef, jgħot attenti fimni, bi issa żmien tal-li kell għadda. Ġiri, mux m'għandek xtikol, kull hu gost, ma dak inna għal eżerċizz issa ibda hu ħsib iktar wara l-festa minn kemm l-mixi fimni. U llum jaqbillek tidħol ġo ġim. Favorija, għana jdeħi l-ċentivi. Hemm l-inċentivi. Hemm l-inċentivi. Bħal irid minn jimbuttani kieku. Jina jħajk jkun irid immur ġoġim biex. Jina jimbuttani. Għamil ftit eżerċizzju. Għal xek immur ġoġim. Ħana l-ek jibtim buttani. Jek tħares leħ għal-fiziċità tiegħu, kif u daħħal fl-istudio u ħaddem idejja, ma l-ewwel indunajt li dan huwa persuna b'saħħtu. U b'saħħtu fiżikament. Qed tifhem? U jekk tħares leħ il-mod kif inhu bil-qiegħda u mod kif strutturat, Tifhem? Jaqbillek. Efhem, illi minn dokon żgħir, bdejt ma dakol 10 snin bale ftit għamilta u waqaf tiġi, ma domx ħafna. Ma dħal soldat, jiġri sew. Jiġri għax ħassejt li ma dakon żgħir li l-eżerċizzju dejjem tani mod ta' mistrieħ, ta' pjaċir, għalkemm nħobb nikol jien u nafen sajjer, biss mhux daqs xi xef, ma nħobb insajjer xi biċċalan kultant li ma nagħmel deżastru fiċċina, ma msomma. Nħobb insajjer. L-eżerċizzju dejjem tani dak il-sens ta' relief bl-Ingliżi ta' rilassament. Interessanti, Aron De Gabriele, chef patron u Martin Farrugia, proprietario ta' ġim, grazzi ħafna tal-li kontu magħna. Interessanti ħafna. Se nilbu diskussjoni tagħna issa nammurru għall-isport għandi miegħi lil Mario Saliba li xilhom kien hemm programm sieħ ta' futbol mill-Premiership ta' l-Ingilterra. Inselimlek Mario. Mario sa fuq linja. Insellem lek Karl. Mela, kellek riżultati diġà importanti nisimgħu il-riżultati x'kienu. Iva, fil-fat nisaw najdu illi
bħalissa l-futbol Ingliż kif nafu maratona ta' futbol fil-waqt li l-kampjonati ewlenin l-oħra fl-Ewropa prattikament kollha jkunu waqfin minħabba dawn il-festi. L-Ingliż jibqgħu għaddejjin bil-lob u propju f'dawn il-ġranet hemm timijiet li finqas minn 48 sija ikunu darbtejn flazzjoni. Infatti kellna partiti li ntlabu llum fejn flazzjoni kienu timijiet illi labu kol nar is-sibt li għadda. Fostom din il-loba li qed naraw hawnhekk il-partitissima li nistgħu ngħidu li kellna fil-programm tal-lum Sunderland kontra Liverpool fejn Liverpool fallew żewġ punti prezzjużi meta ġew miżmu madrom minn Sunderland fl-Stadium of Light, il-home ground tal-istess Sunderland, drota 2-2 nistgħu ngħidu illi derċar illi Liverpool li kienu ġejjin mill-loba nar is-sibt ferm Ibsa kontra Manchester City inqas minn 48 sija wara reġgħu kienu flazzjoni. L-ewwel taqsima kienet dominanti minaħ tat-tim ta' Liverpool anke jekk daħlu jistriħu draw wieħed wieħed biex imbagħad fit-tieni taqsima għalkemm baqgħu superjuri, però ma kienx hemm dik il-luċidità biex ngħidulek li wrew fl-ewwel taqsima u finalment spiċċaw biex ġew draw 2-2. Riżultati li bla dubju l-aktar li gawdew minnu kienu il-leaders Chelsea illi qabel din il-logħba kienu 6 punti vantaġġ u issa meta nagħmel l-erba' Chelsea pitada ġifieri jilagħbu kontra Tottenham kellhom aktar ċans li jistrieħu. U jekk jerpu din il-logħba parti li Chelsea waqfu rekord ġdid ta' 14 rebħa konsekutiva, ikabru l-vantaġġ tagħhom fi klassifika għal 8 punti. Dan dejjem jekk inexxielhom jissuperaw l-isfida tal-ġirien Tottenham li bħalhom huma klabb minn Londra. Fil-programm tal-lum ukoll kellna l-Manchester City li rritornaw għarja proprio wara li tilfu kontra Liverpool jumejn ilu. Manchester City li f'nofs ewwel taqsima kellhom lil Fernandinho imkeċċi għal daħla kera fuq Goodmanson fil-logħba kontra Burnley minkejja l żvantaġġ numeriku xorta waħda kellhom jitħabtu biex ħarġu rebbieħa fuq Burnley bl-iskor ta' 2-1. Bħalissa għaddej ukoll logħba bejn West Ham United u Manchester United tinsab fil-mistrieħ l-iskor għadu xejn anke hawnhekk kellna tkeċċija kmieni tkeċċa l-plejer ta' West Ham Feguli wara kwarta lob, però Manchester United minkejja l-vantaġġ numeriku qed jilagħbu away fil-ground tal-istess West Ham sissa ma rnexxilhomx illi jiftħu l-iskor half time score huwa dak ta' xejn. Logħba oħra il-Champions Leicester illi qed ibatu dan l-istaġun wara rebħu l-kampjonat jinsabu pjuttost lejn in-naħa tisfer ta' klassifika ġew draw għand Middlesbrough xejn b'xejn, rebħa tajba ta' Everton li skorjaw 3 gols fl-aħħar kwarta biex erbu lil Southampton 3-3 u anke West Bromwich wara li kienu gol minn taħt kontra Hull City ħarġu rebħa bl-iskor ta' 3-1. Mario, kif qed tqul linja waqt fadinna daqsxejn qabel ma nikkonkludu dan il-programm? Interessanti huwa l-fatt illi għandek il-Leicester il-Champions regnanti taħt Ranieri illi qed ippruvaw jerġgħu jżommu l-unur tagħhom akkosta kollox anke jekk ser intajb ukoll fiċ-Champions League, imbagħad għandek is-suċċess ta' Conte, il-coach ta' Chelsea illi se jertajb ħafna fl-ewwel staġun tiegħu l-Ingilterra. M'hemmx dubju li forsi Leicester qed jiddiżappuntaw fil-kampjonat minkejja li kif għattep inti sejrin tajjeb fl-Ewropa u jistgħu anke javvanzaw fil-Champions League. Però fil-kampjonat domestiku wara li rebħu l-kampjonat l-istaġun li għadda ma tantx qegħdin jimpressjonaw fil-logħob tagħhom. Bil-banda l-oħra semmejt l-Antonio Conte, Conte nafu kemm huwa coach ta' determinazzjoni li ma jieqaf qatt il-mod kif il-karizma li għandu biex ngħidu hekk ġellet il-plejers ta' Chelsea li l-istaġun li għadda kellhom staġun ferm diżappuntanti e huma tajjeb għall-okkażjoni jagħmlu dik il-qabża biex ngħidu hekk fil-kwalità u il-fatt li għandhom dak il-vantaġġ fil-uċċata ta' klassifika anke l-istess managers ta' klabs oħra, nafu li fl-Ingilterra bla dubju hemm l-aqwa managers fil-kamp tal-futbol internazzjonali, anke l-istess managers bħal Arsene Wenger ġimgħa l-oħra għamilha ċara li se jkun diffiċli ħafna illi Chelsea jitilfu l-kampjonat jistgħu u għal jistgħu jitilfuh huma biss illa li xjidru illi bil-mod kif Conte qaqgħet it-tim u qed jilagħbu l-logħob tagħhom se jkun diffiċli ħafna l-klabs l-oħra illi jisfidaw l-tim ta' Chelsea. Flaħanet, Tottenham Chelsea għal nhar l-erba li ġej l-ikbar partita ovvjament għal din il-ġimgħa u nagħlqu hawnhekk il-kapitlu tagħna fuq l-isport. Eżattament, bla dubju
tidher illi għandha tkun logħba tajba derbi tal-Londra, derbi tal-Londra dejjem huwa konfront interessanti. Chelsea għamlu minn kollox biex jerfu din il-logħba u kif għadna iwaqfu rekordi ta' 14 il-rebħa konsekutiva illi hija xi ħaġa fenomenali bla dubju f'kampjonat diffiċli bħalma huwa il-kampjonat tal-futbol Ingliż. Mario Saliba, One Sports, ovvjament inti kollok iktar informazzjoni waqt il-One Sports wara One News, xek? Eżattament, l-aħbarijiet sportivi joħorġu fit minn One News. Grazzi ħafna Mario Saliba, komplementa s-sena tajba li l-ek ukoll. Sena u dan il-programm ħarsa lejn il-suċess li kien hemm għal sena oħra konsekutiva tal-festi li saru fil-Belt Valletta. New Year's Eve, illi ormai saret sar appuntament annwali, organizzat mill-kultura u l-arti, il-Departiment tal-Kultura u l-Arti, u fejn u għastmati li attendew madwar 75,000 ruħ. Il-filmati huma mid-Departiment tal-Kultura, il-montaġġ huwa tal-editor fil-viżwali ta' One li huwa Jonathan Gallia, u b'dan il-filmati aħna nselmulkom u neġgħu niltaqgħu nar għada il-tlita fejn niltaqgħu fis 6 nofs għal programm ieħor mis-sensi la pjazza. Intant, nagħguralkom is-serata tajba minn ħafna ieħor One News, il-lejla tajjeb.